Il-Maltin u l-Awċin huma fost l-aktar ġnus Ewropej li jħossuhom b'saħħithom. Dan skont ċifri tal-Eurostat li juru kif pajjiżna huwa mal-ewwel 5 stati membri tal-Unjoni Ewropea b'nies kuntenti bil-kundizzjoni ta' saħħithom. B'aktar minn 80% tal-Maltin li għandhom bejn 25 u 64 sena jgħidu li jinsabu f'qagħda tajba jew tajba ħafna. Huma biss il-Griegi, l-Irlandiżi, l-Iżvediżi u ċ-Ċipriotti li jħossuhom aktar b'saħħithom. L-istatistika li ħarġet propju fil-jum dinji tas-saħħa tpoġġi lil Kroazja fl-aħħar post. B'aktar minn 13% tal-poplu jgħid li l-kundizzjoni ta' saħħtu hija ħażina jew ħażina ħafna. L-Eurostat tħares ukoll lejn ir-relazzjoni bejn il-livell tal-edukazzjoni u l-opinjoni tan-nies dwar saħħitha. Fil-fatt tispikka konsistenza bejn il-pajjiżi Ewropej fejn bniedem b'livell ta' edukazzjoni ogħla iħossu aktar b'saħħtu minn dawk b'livell bażiku ta' edukazzjoni. Din il-konsistenza tvarja minn pajjiż għal ieħor bl-akbar differenza rreġistrata fil-Polonja. Mill-banda l-oħra l-Maltin huma fost l-inqas affettwati b'din id-differenza. Din l-istatistika tikkumplementa figuri oħrajn li ħarġu mill-Eurostat fl-aħħar xhur li juru kif il-Maltin mhux biss iħossuhom b'saħħithom iżda huma fost l-aktar pożittivi u kuntenti bl-għajxien tagħhom f'pajjiżna. Dan grazzi wkoll għat tkabbir ekonomiku bla preċedent li bil-fatti qed jagħmel differenza f'ħajja in-nies f'kull sfera tas-soċjetà.